Il-Knisja Kattolika qed tagħti bidu għal ġimgħa mqazza li twassal għall-akbar festa meta Kristu rebaħ mill-mewt u qam mill-imwiet biċ-ċelebrazzjoni ta' Ħadd il-Palm. Iżda din is-sena il-ġimgħa mqazza qed tkun iċċelebrata b'mod differenti mis-soltu kawża tal-pandemija tal-coronavirus. L-Arċisqof Charles J. Scicluna ċelebra Ħadd il-Palm b'qudiesa fil-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja, għalkemm fi stil aktar adattat għas-sitwazzjoni preżenti, iċ-ċelebrazzjoni xorta inkludiet berik tal-frijej taż-żebbuġ u l-palm, kif ukoll il-qari tar-rakkont tal-Passjoni tal-Mulej. Sar bniedem ħal forma ta' skjaf ta' qaddej. Il-qaddej li jagħti ħajtu għal ħbiebu, l-iskjaf li hu u jinbih jeħles lilna il-midinbin. Anke fil-Vatikan din is-sena l-ġimgħa mqazza se tkun iċċelebrata f'ambjent ferm differenti mis-soltu, b'kemm il-pjazza kif ukoll il-Bażilika ta' San Pietru vojta l kollox min-nies. F'dan l-isfond u akkumpanjat minn ftit assisin qrib tiegħu, il-kap tal-Knisja Kattolika xorta wassal messaġġ ta' tama, ispirazzjoni u kuraġġ f'dan iż-żmien tant diffiċli. God saved us by taking upon himself all the punishment of our sins, without complaining, but with the humility, patience, and obedience of a servant, and purely out of love. Il-Papa spjega li l-kumplament ta' ċelebrazzjonijiet mhux se jsiru fil-pubbliku biex tkun imħarsa saħħet il-fidili preżenti anke fid-dawl tal-miżuri tal-lockdown fl-Italja ħalli jkun evitat it-tixrid tal-coronavirus. Sa dan it-tant, anke żoni storiċi f'Ġerusalemm bħalissa jinsabu magħluqa kompletament u allura iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Ħadd il-Palm ma setgħux isiru pas-soltu. L-istess destin se jolqot il-kumplament ta' ċelebrazzjonijiet marbuta ma' din il-ġimgħa. Fil-fatt mhux se jsiru l-atti tal-ħasil tas-saqajn f'ħamis ix-xirka, kif ukoll il-bews tas-salib u l-purċissjonijiet fil-ġimgħa l-kbira. Bil-knejjes kollha jibqgħu magħluqin għan-nies li fattal personali u biċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi jixxandru fuq il-medja tradizzjonali u dik soċjali. Storikament, din is-sitwazzjoni hi unika, hekk kif anke fi żminijiet tal-gwerra minkejja l-perikli l-ġuħ u l-faqar, iċ-ċeremonji liturġiċi dejjem saru.